Il-prezz taż-żejt niżel b'20% minn Aprili li għadda sal-lum. Fl-aħħar sigħat biss wara li ġlied fil-Libja nfirex sew fi Tripli, il-prezz niżel bi $3 u huwa ta' madwar $105 il-barmil. Caroline Bain mill-Economist Intelligence Unit qalet li l-prezz taż-żejt mistenni jkompli jonqos hekk kif Gaddafi tneħħal kollox mill-poter. L-Economist Intelligence Unit qed tistenna li fl-aħħar 3 xhur tas-sena il-prezz taż-żejt ikun ta' madwar $100 l-barmil, waqt li l-previżjoni hija li għas-sena d-dieħla jinżel taħt il-$100. Dan meta f'April li għadda il-prezz ta' barmil żejt kien kważi miss il-$130. Madankollu xorta huwa maħsub li l-prezz taż-żejt se jkun madwar $20 ogħla minn kemm kien ikun kieku ma hemmx il-gwerra ċivili fil-Libja. Qed ikun ikkalkolat li l-Libja trid tieħu minn 2 għal 3 snin sakemm uħud mill-bjar taż-żejt ewlenin jerġgħu jibdew jiffunzjonaw b'mod normali. Iżda analisti fil-qasam tal-enerġija jaqblu li l-fatt li fil-Libja tiġi qed jittella mal-50,000 barmil żejt kuljum għal konsum intern huwa sinjal tajjeb u għandu jgħin biex jitnaqqsu l-pressjonijiet biex ikun hemm żiediet fil-prezz taż-żejt. Qabel ma bdiet il-gwerra ċivili, il-Libja kienet tittella 1,600,000 barmil żejt kuljum.